Żagħżugħ ta' 17-il sena li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti, inżamm arrestat wara li nhar it-tnejn ġie arrestat fir-rejds tal-Pulizija fil-Marsa minn fejn fost oħrajn trażnu diversi illegalitajiet. Iż-żagħżugħ tressaq brabta ma' sejba ta' kważi 700 qartas ta' drogi varji lesti biex jinbijaw f'remmissa fl-ewwel jum tal-ġimgħa għal ħabta tad-9 ta' filgħaxija. Kru ta' One News kien preżenti fuq il-post waqt dawn ir-rejds fejn jirriżulta li permezz ta' mandat ta' tfittxija u arrest il-Pulizija daħlu fil-post fejn kienet qed issir il-produzzjoni ta' drogi għat-traffikar. Waqt l-arrest instabu 385 qartas tal-kokaina, 250 qartas tal-eroina u 45 qartas tal-kannabis sintetika, il-koll lesti f'borozzar biex jinbijaw. Fl-istess remmissa nstab ammont konsiderevoli ta' flus kontanti, mutur li kien rapportat misruq, pont tal-ħadid, sikkina, kif ukoll ġew elevati numru ta' mobiles, apparat ta' CCTV cameras u oġġetti oħrajn. Jirriżulta li kien hemm kamera tas-sigurtà li tissorvelja in-naħa ta' barra tar-remissa iżda ebda filmati ma ġew irrekordjati. Sa dan it-tant jirriżulta li s-sit ir-remissa għadu mhuwiex magħruf. L-erba' fil-qorti żagħżugħ qal li m'għandux impjieg fil-waqt li wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Id-difiża għamlet talba għal ħelsien mill-arrest. Iżda l-qorti preseduta mill-Maġistrat Kevana Zoppardi ċaħdet it-talba hekk kif il-każ għadu fi stadju bikri waqt li l-inkjesta maġisterjali għadha għaddejja. Minn barra hekk tqajjem id-dubju dwar intralġ tal-provi u jekk l-akkużat isegwix il-kundizzjonijiet imposti fuqu. Iż-żagħżugħ ġordnat jinżamm fil-faċilità jors fl-imtaħleb. Anzjan ta' 72 sena nżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati li abbuża sesswalment lin-neputija tiegħu 5 snin ilu meta kellha 15-il sena. Ir-raġel li hu ex-coach li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti qed jiġi mixli b'akkużi ta' abbuż u fastidju sesswali mingħajr kunsens. Intqal li l-abbuż kien ilu għaddej għal xi żmien sakemm it-tifla fetħet qalba ma' counselor. Fil-fatt hija espremiet ukoll il-ħsieb li twettaq suwiċidju. L-investigazzjonijiet bdew wara li sar rapport mal-pulizija. It-talba l-ħelsien mill-arrest sabet l-oġġezzjoni tal-prosekuzzjoni hekk kif il-vittma qatt trid tixhed u l-proċeduri għadhom fi stadju bikri. Ġie rrappurtat li jibel l-akkużat kien barra l-awla tal-qorti jittama li jixhed bilan li missieru li qatt ma xellef difru mal-ġustizzja jinħeles mill-arrest. Id-difiża tmexxiet mill-avukati Matthew Vella u Jose Herrera. Raġel li allegatament ċerret fuel fuq dajsa u ngħatat in-nar inżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Oliver Ċwiereb ta' 38 sena minn Buġibba ġie mixli b'involviment fil-każ li seħħ fit-28 ta' Lulju tas-sena l-oħra meta d-dajsa ankrata fil-Baħar Ftinje tkebset bin-nirien. In-nar kien spiċċa jintefa' minn persuna terza. Fl-investigazzjonijiet mill-pulizija kienu ġew elevati filmati mill-kameras tas-sigurtà u li waslu biex ġew identifikati żewġ persuni li resqu qrib id-dajsa. Is-sena l-oħra ċertu Wayne Delija u Ċwiereb kienu ġew arrestati bħala suspettati iżda dak iż-żmien ma kienx hemm biżżejjed evidenza kontra Ċwiereb. Intqal li milli jirriżulta ir-rwol ta' Ċwiereb kien li jxerret il-fuel fuq id-dajsa filwaqt li dak ta' Delija kien li għati għan-nar. Minn barra dawn l-akkużi Ċwiereb li jaħdem fil-maintenance huwa uffiċjal tas-sigurtà u volunteer ġie mixli wkoll li gideb fil-qorti. Fil-passat ukoll kellu diversi każi fil-qorti fosthom ta' serq. U għamel talba għal ħelsien mill-arrest iżda l-prosekuzzjoni ma qablitx mat-talba hekk kif għad hemm xi xhieda li qatt irid jixhdu. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Kevana Zoppardi ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest la darba r-raġel ma pprovax jirriforma ruħu u hemm dubju kemm se josserva l-kondizzjonijiet imposti fuqu.